L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dal-għodu f'dan il-ġurnata sabiħa, f'dan is-Santwarju Għażejs tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Llum hija ġurnata ferjali u ser nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ żarenu żammejt. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla qawwa ta' min jittama fik. Iqaf magħna li qegħdin insejħulek għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħallsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-għemil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien, wara l-mewt ta' Nabot, il-mulej kellem il-Elija t-Tisbi u qallu: Qum, inżel anta Aħab, is-Sultan ta' Iżrael, li jagħmar f'Sammarija. Issibu fl-għalqa ta' dwili ta' Nabot, fejn niżel biex joħodha f'idejh. U għejdlu dan: Hekk jgħid il-mulej, l-ewwel qtilt u bissa tisraq. U żied jgħidlu: Hekk jgħid il-mulej, fejn il-klieb laqu demm Nabot, hemm il-klieb jilaqu demmek ukoll. U wieġeb Aħab il-Elija: Batni jgħadu tiegħi. Qallu Elija: Battek, u la darba int bet ruħek biex tagħmel il-ħażin quddiem il-mulej, arani jien issa se nġib fuqek il-ħsara, jien neqret nislek warajk. Inqaċċat mid-dar tagħha l-irġiel kollha, ħielsa jew il-sira f'Iżrael, u nagħmel mill-familja tiegħek bħal familja ta' Ġerobanam bin Nabat u bħal familja ta' Basa bin Aħija, għax inti għaddabtni u waqqajt lill-Iżrael fid-dnub. Il-mulej tkellem ukoll għal Ġeżabel u qal: Fuq is-swar ta' Ġeżrael li l-Ġeżabel qatt jikluha il-klieb. Kull min mill-familja ta' Aħab imut fil-belt jikluh il-klieb u min imut fir-raba jikluh it-tajr tal-ajru. U tassew, qatt ħadd bħal Aħab ma nbieħ biex jagħmel il-ħażin f'għajnejn il-mulej billi martu Ġeżabel kienet issus warajh. U l-qżis kollu li jagħmel billi mar wara l-idoli bħalma għamlu l-Amaruni lill-Alla kien keċċa minn quddiem ulied Iżrael. Aħab malli sema dan il-kliem ċarrat ħwejġu, libes xkora fuq il-laħam, sam, beda jorqod bi xkora fuqu u kien jgħaddi ħiemet. U Alla kellem il-Elija it-Tisbi u qallu: Rajt kif Aħab iċċekken qudiemi, għax iċċekken qudiemi ma nġibx fuqu l-ħsara fi żmienu, imma fi żmien ibnu nġiba l-ħsara u fuq il-familja tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien ħella lina u Alla fit-tjubitek. Ikollok ħniena minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi flimkien, ħenna għalija u Alla fit-tjubitek. Għax jiena narrafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi,
kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt flimkien. Dawwar wiċċek meħtijiet iħassar ħżuniti kollha, eħlisni mill-pina tal-mewt Alla, Alla tas-salvazzjoni tiegħi, u lsini jfaħħar il-ġustizzja tiegħek flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal, ħobb lil-għajrek u wobgħod lill-għadu tiegħek. Imma jiena ngħidilkom ħobbu lill-għedewwa tagħkom u jtolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu wulid missierkom li hu fis-smewwiet. Għax hu jtalla x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin u jniżżel ix-xita sew fuq minnu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoq ilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmlu dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmlu dan? Kunu mela perfetti bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kien hemm żagħżugħ Kattoliku u żżewweġ tfajla li ma kienx Kattolika. Xi sentejn wara li żżewġu, din il-mara tiegħu għażlet tissir Kattolika. U mhux biss saret Kattolika, mhux biss irċeviet il-magħmudija, imma bdiet tinvolvi ruħha fil-Knisja u mhux biss bdiet tinvolvi lir-raġel tagħha wkoll. Għadda żmien u dak il-ġuvni, dak ir-raġel tagħha qal lil xi ħbieb minn tiegħu, qalilhom il-mara tiegħi għenitni biex nidħol fil-Knisja u kieku mhux minħabba fija forsi llum laqqas għadni Kattoliku. Kemm hija ta' eżempju tajjeb dik il-mara? Saret Kattolika, involviet ruħha fil-Knisja, ħajret lil żewġa b'tali mod li r-raġel tagħha ftaħar bija. Mhux hekk nistgħu ngħidu għal Jezabel fl-ewwel lezzjoni tal-lum, l-istorja tal-lum tal-ewwel lezzjoni tkompli ma' dik tal-bieraħ. Jekk tiftakru ftit, kien hemm Nabot, kellu għalqa ta' dwieli u s-sultan Aħab rida bil-fors. U l-mara ħadet irridni f'idejja, kitbet ittra, nediet sawma u ridet li joqtlu lil Nabot u qatluh. Il-lezzjoni tal-lum tkompli ma' dik tal-bieraħ. Ara din il-mara ftejt. Ħadet irridni f'idejja tas-sultan, kitbet ittra f'isem is-sultan, ittimbrata bit-timbru tas-sultan. Illum il-profeta Elija imur ikellem lis-sultan. Bħalma David meta żbalja imur ikellmu l-profeta Natan. Ara, żewġ
eżempji li xxiebħu. Natan ikellem lil David meta żbalja, meta raqat mal-mara ta' Urija. U llum il-profet Elija jmur ikellem lis-sultan Akab. Is-sultan ukoll jiżbalja. Anzi, il-profet Elija jgħidlu inti l-aktar li żbaljajt fost is-slaten kollha ta' Iżrael. U s-sultan jgħidlu batni. Iva, battek qallu. U jiddispeċieħ. Is-sultan jiddispeċieħ ta' dnub li jagħmel. Il-kliem tal-profeta ma tantxu ħelu. Ma tantxu ħelu. Fejn il-klieb laqu id-dem ta' Nabot, hemm il-klieb jilaqu demmek ukoll. Fi kliem ieħor kif għamilt il-ħadd ieħor hekk għad isir lilek. Il-kelma tal-Alla ma tantx hija ħelwa ta' tiftħilna jdejna. U jispiċċa din silta tassew ħadd bħal Aħab ma nbieħ biex jagħmel il-ħażin f'għajnejn il-mulej. Billi Maltu Ġeżabel kienet issus warajh. Il-ħażen tas-sultan kien ġej mill-ħażen ta' Martu. Tajjeb tistaqsu lilna nfusna aħna x'nagħmlu? Aħna ngħinu lil ħadd ieħor jersaq lejn Alla jew inbeduh minn Alla? Tagħmel differenza. Nistaqsu lilna nfusna. Kelma fuq il-Vanġelu tal-lum. Ġesu iwessa l-orizzonti tal-qalb tagħna. Ara llum jgħidilna sentenza qawwija ħafna. Smajtu x'intqal ħobb lil għajrek u wobot lil għadu tiegħek. Imma jiena ngħidilkom ħobbu lill-ledewwa tagħkom. Mhux il-każ li noqogħdu niddefinixxu minnu l-għadu. Minnu l-għadu? Forsi dak li jagħmilek il-ħsara. Imma anke t-tfal iż-żgħar lil ommhom li tittaħsilhom ukoll isuha jqisu l-għadu tagħhom. Ara ftit. Ġesu ma jqgħodx jagħmel dawn id-distinzjonijiet. Ħobb lill-għadu tiegħek. Aħna soltu nħobbu lil min iħobbna, nħobbu lil min jaqblilna, nħobbu lil min jimxi sewwa magħna. Imma Ġesu qed jistedinna llum biex inkissru dawn l-orizzonti. Ħobb lill-għadu tiegħek. Wieħed kittib Indjan miet f'test ilu Anthony de Mello jgħid l-għadu tiegħek huwa l-akbar benefattur tiegħek. Aħseb ftit fuqha din. Ta' Anthony de Mello Ġiżwita. L-għadu tiegħek huwa l-akbar benefattur tiegħek. Għaliex? Għax jikxiflek dak li għandek f'qalbek. Ara, kultant in-nies ta' madwarna jgżelu bina, jaħbulna, jiskużawna. Imma l-għadu tiegħek jikxiflek dak li għandek f'qalbek. Inti veru temmen falla, inti veru tħobb, inti veru għandek il-paċenzja. Ara, jikxiflek dak li għandek f'qalbek. Qawwija din ta' Anthony de Mello. Ġesu, ħobb lill-għadu tiegħek. Oħroġ mill-comfort zone li għandek. Ħobb lil kulħadd għax għalhekk jagħmel imita lil Alla. Din hija parti mid-diskors tal-muntanja ngħidulu. Ġesu qiegħed ara jagħmel dan id-diskors kbir, kapitlu 5 sal-kapitlu 7 ta' San Mattew, biex jistedinna jagħtina kmandamenti ġodda, l-kmandament ta' Ġesu. L-imħabba lejn kulħadd. Imħabba li tirbaħ saħansitra lill-għadu tagħna. Kemm hija sabiħa. Li titrasforma lill-għadu tagħna. Tolbu l-mulej biex jagħtina li nużżu din il-kelma tiegħu
nimmeditawha f'qalbna u nħalluha tibdel il-ħajja tagħna. Alla fil-ħnina kbira tiegħu jaħfer ħtijietna u jġeddidna bil-grazzja tal-Ispiritu Qaddis tiegħu. Nitolbuh jenna nagħtu xhieda ta' dak kollu li rċevejna minn għandu aħna u ngħidu. Ġeddidna mulej b'imħabtek. Ġeddidna mulej b'imħabtek. Għal poplu Qaddis ta' Alla sabiex fidila għal faqar tal-Vanġelu ma jfittix il-ġid tal-art imma dak li jibqa' dejjem nitolbu. Ġeddidna mulej b'imħabtek. Għal min jigverna sabiex it-tfittxija għal ġid komuni tgħin biex jintrebħu il-firdiet fost il-popli nitolbu. Għal min hu ppersegwitat minħabba l-fidi sabiex fuq l-eżempju tal-ewwel komunità nisranija jaħfer wieħob lil min jagħmillu id-deni nitolbu. Għalina sabiex fid-dawl tat-tagħlim tal-Evanġelju nitalmu nħobbu anke lill-edewwa tagħna nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija, għatina li nħożżu din il-kelma tiegħek u nħalluha tibdilna nitolbu. Nitolbuk mulej għal ruħ Nazzarenu Żammejt biex tinsaħ ħtijietu kollha u twasslu fid-lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf il-ħtiġijiet tagħhom. Nitolbuk għal daw kollha li qalulna biex nitolbu għalihom. Minħabba mart, minħabba kwistjonijiet familjari, minħabba ħafna kwistjonijiet. Mulej għattihom id-dawl, għattihom l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Nitolbuk mulej ukoll għal dawk li xi darba jew oħra weġġewna għalsuna, għamlu n-naħsara. Għatjom inti d-dawl, għatjom inti koll il-barka tijak bħalma taħti li jenna, nitolbu. Nitolbu għal-morda, kem dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja tagħhom, għal dawk li jħossuhom weħidhom, għal dawk li jibgħatu inġustizzja, għal tant każijiet għal dawk li jħossuhom emarġinati, nitolbu għal pajjiżna u nitolbu għal paċi fid-dinja, nitolbu. U Alla li llum ukoll tellajt ix-xemx tiegħek fuq it-tajbin u fuq il-ħżiena, għati lill-uliedek li juru bl-email l-imħabba tiegħek li jissalva. Bi Kristus jedna. Il-qana mulej jum nunniba qoddimek u għamli kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla dawn id-doni li qegħdin nofrulek inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u ġġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien idoddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Siedna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċiti. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull lusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek żarien u żammejt li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif hu bil-magħmudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apposti u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missija li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Aħfrinna d-dubiet bħalma nafru lil minu ħati għalin, la ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek jifret minnek il-Missija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu li din dan il-ġesed li tem għad-des tiegħek. Eħlisna l-ħtijiet u għadu bil-ħas. Zombi dejjem fid-dejjem ħallina għatna l-ferat minn. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Ejjew nqu bil-wieqfa bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħaresni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġlu u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fejk. Għamel nitolbuk li jiġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek. Bi Kristu siedna ħanejdu dawk it-tliet Avamarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju f'ġeħed 3 ijiem li damet fil-qabar. Nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, fuq ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.